nikkontemplaw il-ħames misteru ta' tbatija, Ġesu jmut fuq is-salib. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkull tritint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma t-talbtana, dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.